Nixtieq ir-reazzjoni tiegħek kemm għall-impenn li ħabbar il-Gvern li ħajkun qed jirdoppja l-input li ħajkun qed jagħti s-somma fejn tidħol distribuzzjoni tal-elettriku għal-ġejjieni kif ukoll kif qed tara kif tikkummenta dwar l-impenn tal-Gvern fejn jidħlu azzjonijiet konkreti li għandhom x'jaqsmu mat-tibdil fil-klima f'pajjiżna. Din il-laqgħa tal-MCSD saret billi aħna min-naħa tagħna bħala Kamra tal-Kummerċ tlabna b'mod formali lill-MCSD biex jitlob il-laqgħa mal-Prim Ministru. Napprezzaw il-fatt li l-Prim Ministru aċċetta it-talba li mbagħad saret tramite l-MCSD biex jiltaqa' magħna. Aħna bħala Kamra tal-Kummerċ ressaqna 13 punt li jridu jiġu indirizzati uħud minnhom min-naħa ta' Gvern uħud ukoll però jinvolvi l-impenn tal-pubbliku tan-negozju in ġenerali. Ovvjament nilqgħu wkoll b'sodisfazzjoni li l-Gvern aċċetta t-talbiet li saru kemm mill-imsieħba soċjali tramite l-MCSD li hemm bżonn illi jsir an accelerated plan biex id-distribuzzjoni u n-netwerk tagħna jiġi upgradjat b'mod maġġel u jiġi upgradjat b'mod adekwat biex ikun jista' jilħaq id-domandi li għandna llum. Rigward it-tibdil fil-klima? Dwar it-tibdil fil-klima tkellimna wkoll aħna bħala Kamra tal-Kummerċ ilna l dawn id-diversi snin irresqu diversi proposti ewlenin fosthom illi bħala pajjiż irridu nibdew nagħmlu differentiation ikbar bejn min ikun qiegħed jaħli l-enerġija u bejn min ikun qiegħed jinvesti biex kemm jista' jkun ma jkollniex impatt negattiv u naqsu wkoll l-effetti tat-tibdil fil-klima.